Quddiem il-kontroversi ambjentali li bħalissa qed iseħħu f'pajjiżna, il-Prim Ministru Robert Abela qed ibqa' jiddefendi d-deċiżjonijiet li qed jieħu il-Gvern tiegħu stess. Deċiżjonijiet li qed joħolqu rabja kbira fost il-poplu Malti u għawċi kollu. Bil-Prim Ministru issa spiċċa jitfa' dubji dwar kemm il-binja ta' appartamenti ħdejn il-ġigantija effettivament tfisser freġġju ambjentali. Din kienet ir-reazzjoni ta' Robert Abela. Fl-istess ġimgħa li fiha sar magħruf li dan il-permess li ħareġ diġà mill-awtorità tal-ippjanar tefa' ta' ġebbla l-bogħod mill-ġigantija, issa se jiġi friżat fuq insistenza tas-sovrintendenza tal-wirt kulturali. Dan sakemm isir il-Heritage Impact Assessment. Kemm dak l-HIA, il-Heritage Impact Assessment, jista' jwassal għal sfreġġju ambjentali fit-triq li hija mimlija biżvilupp diġà wieħed irid jara. Abela baqa' jiddefendi anke l-isfreġġju ambjentali li seħħ ftit tal-ġranet ilu fil-Pjazza tal-Mosta fejn tqaxxtu il-frej tas-siġar tal-fikus. Bil-Prim Ministru jiddeskrivi dan il-proġett bħala wieħed sabiħ. U ħaniġu lura għal-Mosta issa, il-bieraħ rajna s-sindku wera kemm dan proġett li huwa wieħed sabiħ immens, ħafna huwa proġett sabiħ. Intant meta kien mistoqsi dwar il-kundanna tal-Ispeaker fil-konfront tal-Ministru Clayton Bartolo li mexa b'mod skorrett waqt il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Robert Abela baqa' jiddefendi bl-iktar mod qawwi l-aġir ta' sieħbu, Ministru li bagħat mistoqsijiet bl-SMS preparati minn qabel lil wieħed mix-xhieda li tressa quddiem il-PAC. Dak huwa li rrid nara membri parlamentari li jħejju ruhom għas-seduti, jistudjaw il-każ, iħejju id-domandi. Issa jekk il-metodu kellu jkun mhux direttament imma tad-Dittru Segretarja, għad-darba li jmiss definittivament isirek. U meta mistoqsi mill-ġdid, il-Prim Ministru reġa' ħareġ u għall-Ministru Clayton Bartolo. Lokuna ħaġa għall-Speaker ma kellux jgħaddihom direttament lix-xut. X'għamel Clayton Bartolo għaddihom direttament lix-xut? Għaddihom tramite is-Segretarju. X'għamel Clayton Bartolo min għaddihom? Għaddihom direttament lix-xut meta kellu jgħaddihom seta' jgħaddihom lill-istess xut. L-istess domandi seta' jgħaddihom lill-istess xut. Mhux ħaġi responsabbli jiġu Prim Ministru. Marija Francalanza, Għanet News.